Minkejja xitwa bidu xottu sħun kollox inbidel din is-sena u dan ix-xahar qed iżomm mal-qawl sinonimu Malti li jgħid li frar ifawwar u jimla l-bjar. Il-maltempata bl-isem ta' Helios bdiet tolqot lil gżejjer Maltin tard l-erba' filgħaxija, kif depressjoni li kienet tinsab fuq l-Alġerija bdiet taqsam lejn il-Libja u timxi lejn iċ-ċentru tal-Mediterran. Misjad bikrin tal-ħamis riħ qawwi ħafna mill-vant għal Grieg il-vant ħakem lil pajjiżna, tant li fuqtet minnhom ir-riħ laħħaq il-qawwa ta' Rifnu fl-inħawi fejn jaqbel l-aktar. Minħabba fek l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija oranġo ta' riħ qawwi ħafna. Intant f'dawn iċ-ċirkostanzi l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA ħabbret li numru ta' partiti li kienu skedati għall-erba' u l-ħamis ġew posposti u se jkunu qed jintlabu fi ġranet oħrajn. Dan ir-riħ affettwa wkoll il-baħar li kien qawwi ħafna għaloli b'mewġ li beda jlaħħaq il-5 metri. Fil-fatt il-kumpanija Gozo Channel ħabbret li s-servizz tal-vapur bejn Malta u Għawdex esperjenza dewmien u sansitra f'ċertu ċirkostanzi ġie kkanċellat. Il-meteorologa Martina Grek spjegat li ċ-ċentru ta' din is-sistema ta' pressjoni baxxa se jkun l-eqreb lejn il-Gżejjer Maltin il-ħamis filgħaxija u l-ġimgħa filgħodu. Il-jum kien ikkaratterizzat minn kesħ ħawarar bit-temperaturi jinħassu fil-livelli ta' madwar 7 gradi Celsius. Il-meteorologa Grek spjegat ukoll li fl-aħħar sigħat intlaħaq il-qofol ta' dak li jidher li huma l-aktar jiem kesħin u xitwin matul dan l-istaġun. Kif ix-xita mhux talli bil-kemm ma waqfet xejn mill-erba' filgħodu tal-kmieni wara nofsinhar il-ħamis il-qawwa tax-xita żdiedet sew kif żdied ukoll ir-riħ. Nistennew l-iktar riħ forza 8 ġifieri qawwa ta' Rifnu għandu jkun illum għall-ġurnata u mbagħad jerġa' jippikja iktar mal-lejl. Jiġifieri mbagħad għandu jnaqqas daqsxejn għadha mal-ġurnata jiġi forza 7. Bħala xita bażikament dan l-aħħar 24 siegħa għamlet l-ammont ta' xita lis-soltu tagħmel f'xahar sħiħ ta' frar. Il-maltempi kawżaw wkoll ħsarad f'diversi bnadi madwar il-Gżejjer Maltin. Fl-Arb Għawdex gallarijiet fuq 3 faċċati ta' binjiet iġġarfu, bil-konsegwenza li tkissru ma' 6 karozzi li kienu parkjati taħtom. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan l-inċident li seta' kellu konsegwenzi ħafna aktar serji. Kawża ta' dan il-maltemp l-Għaqda tal-Pawlini flimkien mal-Kapitlu tal-Kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta afżaw li l-attivitajiet esterni tal-ħamis filgħaxija u tal-ġimgħa, inkluż il-purċissjoni sinodali bil-Vara ta' San Pawl, ġew ikkanċellati minħabba l-maltemp. Il-festa interna se tkompli kif pjanat, inkluż it-translazzjoni solenni tal-ħamis u l-qudisa pontifikali tal-10 ta' frar. Nhar is-Sibt wara nofsinhar imbagħad jekk it-temp ikun jippermetti isiru l-attivitajiet esterni. Intant tal-jum tal-ġimgħa wkoll imsemmi għax-xita, bir-riħ jibqa' jkun qawwi ħafna u temperatura tibqa' simili għal dik tal-ħamis. Għal għadet nistennew bej wieħed u ieħor qisu l-istess temp li għandna llum, jiġifieri riħ qawwi u xita. Ovvjament wieħed irid joqgħod attent mill-kosta, speċjalment in-naħa tal-Grigal ta' Malta. Mbagħad għal-weekend qed nistennew temp aħjar, ir-riħ għandu jnaqqas għandu jiġi forza 5 l 6 is-Sibt u għandu jnaqqas anke forza 2 għal 3 għall-Ħadd u t-temp għandu jkun ftit imsaħħab. Intant il-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġewwa Tjena Bela u l-Ministru responsabbli mill-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli ħabbru lil ħaddiema li joqogħdu Għawdex u li jaħdmu fid-djar tal-anzjani u fl-Aġenzija Support f'Malta għandhom jaħdmu minn Għawdex stess.